Eritrean ta' 42 sena tilef ħajtu wara li intilef minn sensieħ meta sapruħu f'diffikultà fil-baħar f'Taslima. Kien l-ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fil-bajja ta' Tinja minħabba li kien hemm persuna mitluf minn sensieħ fil-baħar. Il-vittma tella l-art minn xi nies illi kien hemm fil-bajja fejn pruvaw jagħtuh l-ewwel għajnuna. Fil-post immedjatament issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Iżda aktar tard sfortunatament l-Eritrean ġie ċertifikati li tilef ħajtu. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa ġew mifsud li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Dan il-każ ikompli ma' sensiela ta' inċidenti li seħħew fl-Ibħra Maltin matul ix-xhur tas-sajf. Fil-bidu tax-xahar li għadda, raġel Żejtuni ta' 68 sena kien tilef ħajtu fil-baħar f'St. Peter's Pool filwaqt li għaddas Svizzeru ta' 56 sena kien miet fiż-żona ta' Dwejra fl-aħħar tax-xahar li għadda.